Il-bdiewa huma sodisfatti bl-ilma li qed jingħataw b'xejn mill-impjant ta' Ċumnija fil-Mellieħa. Impjant li kien inawgurat f'Mejju li għadda biex permezz tiegħu jissaffa d-drenaġġ u jinbidel f'ilma ta' kwalità ħalli jintuża b'mod sikur f'oqsma differenti tal-agrikoltura. Dan l-ilma tajjeb ħafna għall-bidja u l-prodotti taraħi jikber. Le, jiena sibtu tajjeb ħafna li għandna dan l-ilma bħal speċi nistgħu nkabru iktar affarijiet. Tajjeb ħafna. Qabel ma kellna xejn jew inkella kellna ftit, illum. Differenza tara? Żguru. Fi żjara li saret fuq il-post mill-Ministru Joe Mizzi u s-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri fl-okkażjoni tal-ewwel mitjum ħidma tat-tieni leġislatura ta' dan il-Gvern fis-settur tagħhom kien spjegat kif il-bdiewa jingħataw ilma b'xejn li sa ftit ta' żmien ilu kien jintrema fil-baħar. Minflok issa qed jgħaddim il-polishing process u d-Direttur Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Antni Tanti spjega x'inhu. Dal-polishing process huwa maqsum fi 3 steps. Fejn għandek l-ewwel step huwa ta' ultrafiltration. Wara l-ultrafiltration jgħaddi reverse osmosis. Wara reverse osmosis għandek advanced oxidation, għandek bil-UV exposure. Proċess li garantixxi li joħroġ ilma ta' kwalità tajba ħafna. B'98% tal-produzzjoni qed jibbenefikaw minnha il-bdiewa li qed jingħataw mal-1000 metru kubu kuljum mill-impjant ta' Ċumnija. 47% tal-konsum jintuża fil-Mellieħa stess, 37% jintuża fejn tuffieħa u 14% oħra jintuża fl-imġar. B'kollox fil-Gżejjer tagħna se jkollna 3 impjanti li trattaw l-ilma b'tabarkat fix-Xajra u dak f'Ras il-Ħobs Fawdex jingħaqdu ma' ta' Ċumnija fil-Mellieħa. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri jinnota li x-xogħol fuq l-impjant f'Tabarkat mistenni jkun lest fi ftit ta' xhur oħra, filwaqt li dak Fawdex lejn l-aħħar tas-sena. Aparti minn hekk, biex ikun inċentivat l-użu ta' dan l-ilma ġdid, il-Ministru Joe Mizzi spjega kif l-ewwel 2500 metru kubu ta' ilma fis-sena se jkun qed jingħata b'xejn lill-bdiewa għall-użu fl-agrikoltura. Dan l-ilma li kienu titellaw kien kollu ilma mielaħ bażikament, ġifieri xejn qed jużaw dan l-ilma qed jiskopru kemm huwa tajjeb u allura huwa benefiċċju tajjeb ħafna għall-bdiewa. Biex hekk joħroġ ċar l-impenn tal-Gvern li jipprovdi ilma ġdid u ta' kwalità b'xejn lill-bdiewa. Bil-frott ta' proġett fuq skala nazzjonali dwar l-ilma mistennija narawh fil-ġenerazzjonijiet li jmiss.